L-industrija tal-avjazzjoni b'mod partikolari l-qasam tal-manutenzjoni u tat-tiswija tal-ajruplani magħruf bħala MRO edha kull ma tmur tikber b'mod b'saħħtu f'pajjiżna. Dan grazzi għal investimenti kontinwi fl-industrija nnifisha minn barra u taħriġ speċjalizzat lokali biex jissarraf xogħlijiet ta' kwalità fil-pajjiż. Anke b'investiment massiġġ ta' 11.5 miljun euro fl-ajruport biex twessat parti għal iżjed effiċenza u tagħmilha possibbli li jiddaħħlu ajruplani ta' ċertu daqs. Ħaddiema fl-industrija inkluż ħafna Maltin qed ikunu jistgħu jieħdu esperjenza fuq tipi differenti ta' ajruplani filwaqt li jkabbru l-għarfien tekniku tagħhom. Dan f'industrija lokali li kull ma jmur qed tieħu fama internazzjonali. One News żar waħda mill-kumpaniji ewlenin tal-MRO, Lufthansa Technik Malta, biex ifhem aħjar il-ħidma f'dan is-settur li jimpjega mal-5,000 ħaddiem u jikkontribwixxi ma' 600 miljun euro fis-sena lill-ekonomija Maltija. Mal-400 impjegat tal-Lufthansa Technik Malta li jagħmlu 85% tal-workforce kollha tagħha f'pajjiżna huma Maltin. Tkellimna mal-inġinier Sean Bsajla li qasam magħna l-esperjenza tiegħu dwar kif din kienet xewqa tiegħu sa minn eta żgħira li spiċċat saret realtà. Bdiet minn mindu attendejt l-ewwel air show tiegħi fl-2007 meta biss kelli 9 snin u minn dakinhar tista' tgħid li bqajt fissat. Studjajt għal B1 Aircraft Maintenance fl-MCAST u bażikament kien jinvolvi apprentestat ta' 2 years fih kont qed nitgħallem l-iskola t-teorija u fl-istess ħin qed naħdem hands-on fuq l-ajruplan. U kompla jispjegalna kif l-opportunitajiet tal dan ix-xogħol huma bla tarf. Fil-fatt bosta kollegi ta' Sean illum jinsabu fuq taħriġ lilin minn xtutna biex ikomplu jkabru l-għarfien u anki jispeċjalizzaw fis-settur. Permess ta' investiment kontinwu f'din l-industrija tant da tikber, kumpaniji bħal Lufthansa Technik Malta huma dejjem lesti li jinvestu l-flus u r-riżorsi fil-ħaddiema tagħha u dejjem hemm fejn tikber u teskala fil-karriera tiegħek. Finalment u appella għal dawk kollha li għandhom ħiliet fil-mekkanika, iżda wkoll dawk li jixtiequ jdawru l-passjoni li għandhom għall-ajruplani biex innibtuha f'karriera fil-manutenzjoni u tiswija tal-ajruplani, karriera li ssarraf f'opportunitajiet bla limitu. Iva nissuġġerixxi ħafna għax is-settur tal-avjazzjoni għaddejjem jikber bħalissa u l-opportunitajiet huma vasti. Bekk għandek bażikament xogħol sigur u bażi ta' inkam soda. Wieħed jista' jikseb aktar tarif permezz tal-kampanja Choose Aviation li qed titmexxa bejn il-Malta Enterprise u l-MCAST, waqt li wieħed ukoll jista' jirreġistra fuq mcast.edu.mt għal korsijiet speċifiċi li se joħolqu iżjed tekniċi tal-ajruplani.